Ekkun insabu ftit jim qabel l-aħħar tas-sena il-moda fl-aqwa tagħha u nuħu ntuħu ħafna idejat flimkien ma fjew hemm ikellem. Dak li jkun koħad trid l-idejat għal-lejl it-tol tas-sena u ħdimt illum programm għal intu idejat kemm it-teenagers u kemm il-kbar. Ħanibda bit-teenagers. Ħanibdew b'Kira, Kira minn tilla bodi u dublet qasir, id-dublet jgħid fuq tonalità tal-abbija tisu beige fil-grease bil-master dishom ħallat bil-kemmel u mbagħad il-bodja minn tilla kemmel. Bil-verità ħanaraw l-istess tip ta' bodi kemm fuq Kira u kemm fuq Amy. Waħda minn tilha fuq il-kamel u waħda minn tilha fuq il-kaki. B'kulħadd jagħżel li ma' tonalità tixraqlu l-iktar. Fuq ta' Amy kif għedtilkom minn ta' kulur differenti u minn ta' fuq il-kaki. Żarbun xort ħallejtu bħala ballerina u minn tilha nnud bħala lowm ta' kalor. Tista' tagħmilha l-iswed ukoll bil-verità ma' dit-tibdila. Id-dublet ta' Amy qed naraw id-dublet fuq it-twidi se qed kaki bil-beġ bil-mustard u qed materjal iktar mimli, iktar heavy bħala materjal u mbagħad minn tilha it-top l-istess tip ta' top li għandna kif rajna fuq Kira fuq it-tonalità tal-kaki. U dijalek dak meċċal. Eżatt, meċċal, laqxoqgħod il-body qed komdu. Fuq Suzett ħdim xi ħaġa aktar tal-lejl it-tul tas-sena. Ħafna minnkom għadkom qed tagħmlu l-aħħar last minute shopping u qed jgħid sa nilbes, sa nara, aw minn għandu diġa fil-gwardaroba u nesa xandu. Ġifieri tibdila. Ġieli ssibu anka. Parti kun hemm request li jibsu l-black and gold. Fil-verità mhijiex libsa rajni għadu blett il-bodycon li jindem nitkellem fuq u mbagħad għandak crop top. Tajt li crop top tlibsu anka mara minn hu kbar iva kikun bil-qies tajjeb ħajoqodlok pulit għax ma ġiex jidher vulgari u qasir fuqha. Għandha d-dublet jibqa' tiela high waisted dak il-body skirt li ili nitkellem l-istaġun ta' 13-il ġimgħa kollha fuqu u dak it-top ħareġ tibdila verament ħalwa u adattat għal da żminijiet. Xi ħaġa li ħadd gawdija. Dak xi ħaġa nixtieq ngħidilkom kif terfaħ dak it-top ma ddendluħx titwuħ fil-kaxxuni u fil-gwardarobba u tagħmluh jew f'xi gaman mhux fil-plastik. Ħafna nies jaħsbu li fil-plastik ma jgħidux speċi dak it-tip ta' ħwejġ. Għalli huma jiddendilx u jibqa' kollox pulit. Libs oħra ħelwa, adattata għal-lejl l-ewwel tas-sena, da qasira min-naħa ta' quddiem u twila min-naħa ta' wara ta' fuq it-tonalità tan-navy blue, jiżgħu qitilkom biż-żarbun isu golden fis-silver għandu kulur vera natural imma shimmery, vera sabiħ, u tibdi l-libsa verament ħelwa, ġifieri libsa li ma tmut qatt bil-verità, da fuq it-tonalità tal-blu kif għandni kif għattilkom qasira minn quddiem u mbagħad twila minn wara hekk titlibsa stylish naħseb dit-tip ta' libsa hija stylish ħafna u xi ħaġa differenti. Fuq Grace ħdimtilha u min jgħidli jiena s-soltu fjom ma nħobbx nilbes bieret, ma nħobbx nilbes il-biesi, minn floka minn tilqalzet klassiku minn tilqalzet box għalli nidru li naqra differenti u tal-okkażjoni. Imma qabel ma nitkellem fuq it-tibdila ħa nitkellmu fuq il-coat. Il-coat xi ħaġa importanti li da żminijiet issa kesaħ li nilbsuhom, mhux jisna nibżgħu nilbsuhom rajin ħa nidher overdressed, hekk ma tibsux fejn it-tlo tas-sena meta ħa tilbsu. U m'hemm xejn meta tilbsu. Thank you, x'dik isaqsu ili ħafna jasbu li fil-ħodu ma tilbis il-coat. Żgur noqgħod interter tilbes il-coat minn fil-ħodu. Coat 7/8 mhux minn dawk it-twali għad ta' tweed qed kollu perli trimming tiegħu tal-komma, tal-bwiet, tal-on, vera għandu stil ħelu bil-buttuni bil-perli wkoll, veri jagħmellek statement fuq it-tibdila tagħha kollha sewda aktar ħarġet sabiħa. Issa x'inha tneħħilkom il-coat ħadd torikom kemm għandha tibdila ħelwa. Minn flok il-classic trousers għamint tilha box trousers jiġifieri jkun iktar wiesa, imma torik li hu iktar tal-occasion u mbagħad għamint tilha top tal-ġorġet qiegħed biex ximmer fuq l-iswed stess u mbagħad il-kmiem u naħa ta' fuq trasparenti l-komma extra quarters. Tibdila fuq l-iswed ħafna nies, mhux ħafna nies, ħafna mill-parti sa lejl it-tul tas-sena jirrikjedu li tilbsu fuq l-iswed, jiġifieri mhux ta' ħafna kuluri bil-verità, dik it-tip ta' tibdila tkun eċċellenti. Għal min jgħidlek isma' jiena house party rid nilbes pulit imma ma rridx nidher elaborata. Libsa verament ħelwa, qiegħed fuq it-tonalità l-wajn u min jgħidlek imma dik kif libbis ta' black min bla żminijiet. Iva, daw xorta jkunu ħwejjeġ tax-xitwa ma kif dejjem ngħid iktar ma daħal l-iżmien tal-kesħa barra aktar iqaċċtu għax bil-heating huma jkollhom ħafna sħanat. Ġifieri bħala kollezzjoni ma tkunx tas-sajf għax qed tarbilkom qasja ġik ħafna jitgħadhom jitfixkluha. Imma jien noħroġ libsa tas-sajf dik mhux libsa tas-sajf, dik libsa tax-xitwa. Fis-sajf ma tilbiss il-wajn anke l-kwalità ta' materjal għandu għedt ma sax titkellem imma tqila l-libsa hija tax-xitwa mhijiex tas-sajf. Għandha stil verament ħelu dak il-wajn nafu kemm moda, ġifieri hija sabiħ li jkollok fil-gwardaroba dak il-kulur tal-aħħar bil-verità. Illum tal-lejl it-tul tas-sena anke żżar biddilthom ftit Bistom ftit takkuna imma adattata, li mhux takkuna esagerata. Eżatt, u għamint ilhom tibdiliet ħelwien adattati għalihom. Ħannibda b'Kira, Kira għandha libsa qiegħda nut kollha minn taħt titqabad għadda uqara. U mbagħad minn fuq għamint ilha kollha rakmu, qiegħda mhux lejs imma rrakmata bit-tri quarter sleeve u qiegħda bil-bell. U mbagħad iż-żarbu minn flok għamint ilha t-tonalità tal-iswem għamint ilha t-tonalità tan-nud. Dejjem bit-tajt qaluli aħna nobduk tagħhom mhux tobdu
stagjoni, ta' minn kiko assistaw teħdu semmek, ma' telbsux il-tajt sminta. ċina rritin nindarrihom unrabbihom li ek tmur, ek tilbes, tibdi l-oħra ħelwa fuq Amy. Ta' Amy iktar sportiva, ma' bittakuna iktar ħarġet pulita, dak ix-ximerek ta' tajta minn tila dublet tal-ġeans biż-zippek qudiem u mbagħad minn tila top kollu ximeri jisu kuluri kanġi naqra. Imma datata lihom mhux ikun esseġerat, forsi jew minn tilek li l-libsa nħossni tu grown up, imma minn tila dak id-dublet ċorta ma' minn tila dak it-top iktar ximeri u jidher sabiħa lejli tota. Naf li hawn ħafna functions hawn ħafna gala nights, alla ħdimt ħafna fuq l-evenings illum ukoll. Ħanaraw fuq ta' Suzette libsa ħelwa ħafna fuq l-evening fuq tonalità tal-navy blue u di tkun tintogħob għax l-istess meta l-evening ikunu jħobbu l-komma. Ma tantx jeżistu daw it-tip tal-biesi, daw meta tarawhom ma kwistawhom għax one-offs ikunu, ġermint kollha mqaċċtin u black min. Naf li ma tkun tintogħob għax dak li jkun minnek m'għandx noħroġ dirajja barra. Vera għandha stil ħellu sempliċi din il-libsa u ma tmutlek qatt fil-gwardarob. Ġifieri mhux forsi ħatilbisha darba lejli tosa sena, ma dik se nagħmel biex. Ħajn qalalek tiġ matul is-sena l-flaxija ħad tkun libsa pulita ħafna da kollha plain tal-ġorġet minn isfel u minn fuq qiegħda kollha bil-ġorġet. Ogħi kollok tiġ, ġifieri vera hija ideali wkoll. Issa minn tlibsa evening ukoll imma minn ta' fuq it-tonalità tar-royal blue, speċjalment għadek żgħira li tilbes dat-tip ta' kuluri vera għadni kifat li l-iswed jiddomina imma mbagħad fuq iż-żgħar il-kuluri joħorġu żbieħ ħafna minn tilha l-istess tip ta' żarbunek biex ximer u mbagħad qiegħda kollha fitted jisabot iva mfurata kollha bir-royal għandha l-gostek minn naħa ta' qoddim ir-rakmat u għandha l-gost minn naħa ta' wara u kollek forsi ddur li nistgħu norhom il-biċċa ta' wara kemm hedha ħelwa. Għandha jiġifieri bil-bra normali ma tjidher xejn imma għandha kad verament ħelwa. U qed naraw kemm ir-royal blu kemm xera anke mal-skin tone. Din nixtieqkom togħdu attenti għax ħafna nies jgħidu l-royal blu min jaf kif jiġi miegħi mal-skin tone tagħna joħroġ sabiħ ħafna. Issa fuq Grace ħanamilla mix and match. Kifat li naf li ħafna nies iħobbu jibsu l-alzit klassiku u ħafna nies jgħidu kien bid-dublet klassiku, imma t-top għal-lejli t-lol ta' sena ksejra funzjoni għad tagħmel it-top adattat għal-lejli t-lol ta' sena. Hija festa kbira bil-verità, tispiċċa sena u għad tibda oħra. Ġifieri minn tilha l-pencil skirt fuq tonalità tal-kannella u mbagħad minn tilha top kollu shimmer, kollu sequences, kulur debi, l-istess dat-tip ta' top anke meta tiġi biex terfgħu, mhux fuq spallera imma ħadd itwuħ ħadd tagħmluh ġewwa xi gaman jew fil-gwardarobba fil-qiegħ tal-gwardarobba. Jew fuq xi xkaffa jew f'xi kexxun. Ġbidaw għadu attenti kif tistorjawhom għalli tibżaw għalihom. Mhuwiex ħela rajna x'jgħidlok imma dak għal darba dak jibqa' lek hemm dawk ikunu one-offs inqalalek function anke flaxxej u tittider pulita anke taħt xi sud. U għandek dak it-top taqlaħħa. Tamam, jiġifieri daw ma jkunux fil-verità investiment għax ħassibhom. Għalmin forsi ma ħajamel xej speċjali ma jrid jidher pulit u jrid jilbes dik ix-xi ħaġa tissa minn tilha qalzit klassiku minn jgħidlek isma' house party ħanagħmel irid inkun komda għal minn tilha dak it-2-in-1 top kollox fuq in-navy blue did-darba xi ġimgħa l-oħra ħdim tilha ħafna fuq l-iswed illi ħdim tilha fuq in-navy blue. Bil-verità dak huwa top wieħed jisu għandek ġakketta miegħu hija 2-in-1 jiena nsejjaħlu taħseb li għandek tnejn imma huwa top wieħed u l-qalzieta mintula fuq in-navy blue. Ħafna nies isaqsuni imma nagħmel in-navy blue mal-iswed preferibilment għamel għalziet navy blu ħad tiġi kif tibdi laqara imbagħad iż-żarbun iswed. Ma jimportax qaset jidher biex inti ftit ħajderlek miż-żarbun hekk inti għandek l-iswed u l-iswed komdu tista' tagħmlu hekk imma iktar ma ħadd qabbel ovvjament it-tibdila ħad toħroġlok iktar ħelwa. Ħanerġgħu ngħaddu fuq iż-żgħar, issa għamiltilhom żewġ il-biesi ħelwin ħafna. Lil Amy għamiltilha libsa tal-ġorġet fuq navy blue mbagħad qiegħda kollha fjurita bil-master disa bl-oranġo, ħallejta bil-ballerina shoes, it-tajt żejn fuq tonalità ta' ċar, libsa vera ħelwa adattata għall-età tagħhom bil-kmiem, vera tħares li tajt vera adattata din il-libsa u tgawdiha fl-istess jiena xi ngħaddu l-festi tagħmilha t-tajt ħoxnin rajjen bil-but u għandek tibdila dress down tiġi pulita. L-istess bħal din. Eżatt, libsa oħra ħelwa, I dressed it up għamint tila bit-takuna u għamint tila tonalità ta' wine, żarbun, mbagħad il-libsa edha bil-kemmil, edha libsa sempliċi għall-aħħar tal-iswedet bħala materjal, il-velvet iswedet ta' daħal ħafna dal-istaġun. Imma how you going to dress it down, tajlax dik jinsa nagħmel biha nixtrilha t-tifla hekk. Le, you will dress it down għax tagħmel it-tajt ħoxnin, tista' tagħmilhom bil-wine għall-argument u tagħmel il-boots fuq il-kannella skur u għandek tibdi l-oħra u denim jacket taf kemm tajtkom eżempji jen kalġima l-oħra, daw kollha jiġu tibdili. Ħelwin ħafna. Issa l-eleganza fl-qwa tagħha. Ħanerġgħu ngħaddu fuq evening dress oħra, it-tonalità tal-iswed qed tilkom jiddomina ħafna f'da żmien ta' festi, qiegħda kollha sowda, tiġi iktar dejqa mill-oħra li libset qabel, il-materjal mhuwiex tal-ġorġet darba imma minn fuq titla kollha bizzilla, tibqa' ġejja bil-komma għal darba oħra. Meta taraw dawn tib
biss jekk tħobbu l-komma, tidu tagħmlu l-akwist mill-ewwel, ġifieri għal ġew xi ħaġa li ma sibuhiex, anke jekk min tkunx ħa toħorġu għal New Year's Eve qed tara dit-tip ta' libsa u taf li jkollok dat tip ta' functions, għax ftit ikun hawn il-biss bil-komma hekk tal-evening, libsa ħafna ħelwa u ma tmutlek qatt fil-gwardarobba. Issa għana diversa biħa u kol ta' Denise, vera xerqitila u vera libsa ħelwa. Din ixtieq li sejra jingala naħseb New Year's Eve, għax naħseb kieku dit-tip ta' libsa rrid fuqiex. Vera ħelwa, da kollha flowy fuq il-ġorġett, da tonalità ta' silver grey, u mbagħad għandha l-upper body vera jgħat ħelu, tibqa' tiela jisa għandha body fija nnifisa, da three-quarter sleeves dawk l-scallops, tħares leha u tgħid xi ġmiel ta' libsa jgħid ħassa tajba ra tiddurilkom u għandha biex għax vera xerqitila. Vera jisa principessa, jisa feri, vera libsa ħelwa. Kifet najdu, ġifiri, jekk jivon to stand out for this New Year's Eve party, this is a dress to stand out. Ġifiri, figura taħħa, fjonda figura... ħafna pulita, ħafna. Pero, fil-verità, forsi kunu li tjatti... Eżat, ħatattilek, ħatattilek, ekku, proset. No, peċirx toqod li attenta dawk id-dettalji. Dejjem tal-limt, tal-limt, tajje, proset. Rinġibek assistent miħaj. Niġi, tajje, bl-ħar żewġ modelli ta' din is-sena, għamintil għal-bodikonsker, dal-bodikonsker, diġadni kif li bistulkom kif dejna l-isfila ta' fuq tonalità tal-iswet, issa mintulkom fuq il-wine, għal-minu hopp il-kuluri, mux dejjem iswet u gris, wine mal-gris ħaret sabiħ, it-tajt ċari, għodu attenti, it-tajt muskuri, it-tajt ċari, sa' morru function, flaxija rridu niddu eleganti, zarbuna mintulkom fuq tonalità tal-gris, unba tanda top tal-ġorġet vera ħelu jisanda t-nejn fuq xurxini jisandu kappa, vera għadda tal-dazminijiet u l-istess musajmut lek għattax fi gwardarobba kien għalat lek funzjoni ta' tip ta' top, ħatilbsonka fis-sajf fil-verità. Il-kombination ġiet ħelwa, vera, mhux dejjem mal-iswed u nitfuhom l-affarijiet. L-aħħar libsa għal din is-sena ħanlibbes l-Antoinette libsa oriġinali u vera tal-2019 mhux tal-2018 bil-verità tgħidli l-ara x'għandha differenti. Libsa bil-waterfall fuq l-oversize isek unheard of qabel jishom liż-żar jagħmluhom biss daw. Kulħadd ngħidu kulħadd trid jimxi. Min-naħa t'isfel mhix dritta da jisa kollha bl-iskelops differenti, jisa bil-ponot, għandha materjal mhux qed ħeve ħafna minn ma jħoss sħana dit-tip ta' libsa tkun komda, għafna mbagħad dik il-waterfall hekk griża, vera xerqitilha din il-libsa, ġifiri xew ħafna se jgħu mela jinixraq li dan il-modern, jiena klassiku nħobb nilbes, qed taraw fuq Antoinette fuq il-qis 22 kemm ġiet pulita u qed tidher ta' mhux tista' tal-2018 tal-2019. Dur mill-ġemp, ħalli rawk mill-ġemp. Ħana rawk mill-ġemp, kemm għandha stil ħelu, ħafna għandha stil ħelu din il-libsa. U ma kabbara xejn, fil-fatt. Laqgħa xejn, she's looking really good. Jiena naħseb kieku li kellek tkattabbara, ma naħseb li kont sanġiba u nispiċċa. Bela ċara man, jisalix fil-verita. Ħafna jidunna li. Rajin, f'dawu 13-il ġimgħa tajtom ħafna dejat. Nirringrazzjom ta' kemm jelqgħu nifdarhom għax ikun hemm ħafna li jibatuli jekk nipprova nwieġeb il kulħadd anke request kollha li tagħmlu, jien kif dejjem wiegħdkom il-ġimgħa d-dieħla nerġa' nibda naħdem fuq il-programmi li jmiss, jiġifieri dejjem ħatibqa' tarawni hawnhekk f'dalħin u nirringrazzjakom li dejjem tilqgħuni f'darkom. Jiena nirreċiproka fakarkom kif qalet Fjona jekk tixtiequ staqsuha xi mistoqsija kull ma tagħmlu utlu issa fil-paġna ħsieb tagħek fuq Facebook, staqsuha li tridu tkun hemmhekk ukoll u tuġibkom ukoll bil-mod ovvjament professjonali tagħha fuq l-okkażjonijiet u bħalissa hemm ħafna okkażjonijiet ġejjin u tibgħatu ħafna rikjesta wkoll min-naħa tagħkom fuq ħafna suġġerimenti ta' ġifieri jekk għandkom xi diffikultà. Il-professjonista jekk inġibuhomkom aħna tiddejqu xejn dal-każ għandna l-Fjona u tuġibkom dejjem mill-aħjar tagħha minn ġimgħa l ġimgħa. Jiena nirringrazzjak, nawguralek sena bimlija ferħuena. Lilek għanti ħor u t-tim kollu, thank you tal-paċenzja kollha li teħdu bija. Dik għal nawguraw il-ħbib tagħna u fuq kollox sali li ħafna l-mami waddadi u għat-tim kollu tiegħek u awguralhom l-istess min-naħa tiegħi. Grazzi, kemm għandna mikallef niltaqgħu jekk kalla jrid issa sena d-dieħla. Il-fakarkom fil-mistoqsija li ssibu fil-paġna sibtek fuq Facebook, kull ma tu tagħmlu itlu issa u wiġbu l-mistoqsija, għamlu like fuq logo ta' All Styles, għax għandkom ċans li tibu 50 euro x'tonfqu f'xidja minn All Styles. Ifakarkom il-mistoqsija hija proprju din. X'inhu ideali tilbes lejliet l-ewwel tas-sena? Għajdulna u xi ħadd minnkom se jerba' 50 euro x'jonfoq minn All Styles ifakarkom li rebbieħa kollha tal-kompetizzjonijiet fuq Facebook tax-xar ta' Diċembru ħanħabruhom is-sibt li ġiegħek importanti seguna għaliex imbagħad miħin għal-program naddu ir-rebbieħa kollha fuq sibtek importanti jaraw il-programm għax ħanħabruhom dejjem fuq sibtek kif nagħmlu minn xar għal xar. Minn ftit ieħor fadalna ħafna ħankompli niltaqgħu ma' l-bib tagħna, il-borma tkompli titħawwar b'aktar mistoqsijiet u ħafna kurżitajiet li ma kontux tafu. Ikkom magħkom dalwaqt.